Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia tliet ta' filgħodu żar San Pawl il-Baħar, waħda mill-ikbar lokalitajiet ta' Malta. Matul in-nofsinhar ta' filgħodu Adrian D'Elia daħal f'diversi stabilimenti kummerċjali fejn iltaqa' ma' siddin, ħaddiema u klijenti kif ukoll numru ta' residenti. Matul dawn il-laqat, ħafna min-nies esprimew miegħu il-problemi li qed jiffaċċjahom fil-lokalità li l-biċċa l-kbira tagħhom huma riżultat ta' nuqqas ta' pjanar mill-gvern tal-effetti li ġabu stess. Waw diversi problemi li naħseb juru illi dan verament huwa gvern mingħajr pjan partikolarment fejn hemm it-kabbiri li qed jikkrew f'popolazzjoni. Dan għaxet narawħ f'kull tip tal-parti tal-ħajja tan-nies ta' kuljum. Problemi li sintu mwewlini tagħhom jidhru wkoll fil-kwistjoni tal-iskola tal-lokalità. Adrian D'Elia qal fil-waqt li s-surmastu l-edukaturi qed jagħmlu xogħolhom bħila in-nuqqas ta' pjanar mill-gvern qed iwassal biex it-tfal jitalmu ġewwa containers. Naħseb waħda mill-iktar affarijiet li tispekkaw hekk hija propju l-iskola li hawn warajna. Fejn għandna ngħidu li bħala skola, bħala l-organizzazzjoni tal-iskola nnifisha l-allima il-head teachers, etc., qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna, qed jagħtu sens ta' dover, qed jagħmlu iktar mill-jistgħu, però l-iskola li kellha ssir fil-qawra illi la imwieda issa tielet budget konsekutiv li għadu ma sarx qed iwasslu illi 12 klassi b'110 studenti qegħdin pratikament jieħdu lezzjonijiet tagħhom it-tagħlim tagħhom ġewwa containers. Dan huwa pratikament ċertifikat tan-nuqqas ta' pjanar ta' dan il-gvern. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-wieb tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjer, il-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono, il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla, is-Sindku, Kunsilliri u kandidati fuq il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar.